l-atleta Nila ġus xabbar li se jagħmel sfid oħra. Din id-darba se jagħmel hawn ta' mitmil li sessir fl-aħħar ta' Ġunju li ġej. Din se tkun l-ewwel darba li xi xa ħadd se jagħmel din it-tip ta' ta' dak it-tul mingħajr waffqin mingħajr assistenza f'kurrent tal-Baħar Newtrali u fil-Baħar Miftuħ. Dan tħabbar lum fil-Palma International Boat Show and Super Yacht Village fi Spanja minna ġus nnifsu li bħalissa għandu rekord f'kategorija oħra tal-awm. Huwa sprima l-viżjoni tiegħu il-kif u li l-għalix se Eċitat li sa kullħat jaf, ovvjament, naseb kull fej mur daw l axħar tletxur, kullħat jisaq sinix xanamel, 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 sa fl axħar kullħat jaf u vera gburi bil responsu u bil messag li deħlin minn Malta u għeja ħan namlu xaġa speċjali. Lawma se tibda minn Malorka. U minem, aġus sejdur madwar il-kosta tal-punent biex finalment jasal mal-kosta tal huwa se jkun madwar 160 km f'baħar miftuħ. Din l zgur mux forsi li se tkun ta' sfida, mhux biss fiżika imma anki mentali. Iżda l-ex Olimpjan li huwa determinat li wetta l-aktar hawn ambizjuża tiegħu sissa. Aġus saħaq li l-intenzjoni ewnelija ta' din l-awma li jikse rekord ieħor, iżda li joħlo aktar arfin rigward it-tniġġis fl Oċeani, kif ukoll fuq l-importanza tal-konservazzjoni tal-ekosistema marittima. Waqt la se jkun akkumpanjat minn madwar 25 volontiru professjonist li se jassiguraw li jinżan f'stat ta' saħħa